Intemmet b'suċċess ir-raba edizzjoni ta' Rigal b'imħabba, l-attività xprunata minn inizjattiva ta' Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela u bintom Giorgia May laħqet il-qofol tagħha l-ħamis fil-għaxija kif Pjazza Kastilja partikolarment taħt tiġra tal-miliet kienet miżewda b'rigali ta' kull daqs u kulur, rigali li waslu b'kontribut qawwi mill-poplu Malti li għal sena oħra kontribwixxa bil-kbir favur din l-inizjattiva nobbli sa 12 ta' Diċembru. Issa dawn ir-rigali se jkunu qed jinġabru mill-forzi tal-ordni f'pajjiżna sabiex ikunu jistgħu jitqasmu lil tfal inqas ix-xurtjati biex huma wkoll ikunu jistgħu jgawdu l-ispirtu festiv li joffri dan iż-żmien tas-sena. Fit-tmiem din l-attività Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela sostniet li din l-edizzjoni kibret mis-snin preċedenti e kif din l-attività marret fil-komunità. Lidja Bela spjegat għaliex hija speċjali din l-attività. Din l-inizjattiva hija għal-qalbi ħafna, mhux biss minħabba ir-regali li nirċievu, imma għaliex dawk ir-regali illi intom poġġejtu taħt is-siġra tal-miliet ifissru ħafna. Nuħu pjaċir u nuħu sodisfazzjon kbir meta nirċivi telefonata minant jew missier jgħiduli grazzi kemm ferħet it-tifel jew it-tifla meta rċevew ir-rigal. U kellhom l-opportunità li bħal tfal oħrajn iħossu l-ferħ ġewwa qalbhom meta rċevew ir-rigal. U jien ngħidulhom grazzi mhux lili, imma grazzi lill poplu Malti wawċi kollu talli ħasbu f'ħaddieħor u taw ir-rigali. Dr. Bela qalet li t-tieni sena konsekuttiva twettqet il-ħolma ta' żagħżugħ Ġejk Vella fejn qed jinġabar ikel għall-annimali taħt tiġra tal-miliet fl-Isptar Mater Dei. Spjegat ukoll ir-rigali kollha jittieħdu lejn dar il-Mediterran u dawn ir-rigali jitqasmu jingħataw qabel jum il-miliet biex f'dan il-miliet it-tfal kollha ikollhom rigal. Hija ringrazzjat lill poplu Malti li tul din l-edizzjoni wera l-ġenerożità tiegħu. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal kif din l-attività taqqat flimkien lill-korpi ddixxiplinati e kif ir-rigali li nġabru jitqasmu l-itfal madwar Malta għawdex. Preżenti wkoll kien hemm il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli li tennew l-ringrazzjament tagħhom biex inġabru dan l-ammont sabiħ ta' rigali. Intant ta' min jgħid li din l-inizjattiva ta' din is-sena involvitu koll l-attività ta' villaġġ tal-miliet li fl-aħħar jumejn iddomina fi Pjazza Kastilja, attività li inkludiet konċerti, orkestri u korijiet tal-pubbliku sabiex ikomplu jikkontribwixxu għall-ispirtu festiv fil-Belt Valletta, dan apparti ikel u xorb sinonimu ma' dawn iż-żminijiet.